Kif kien mistenni, Simon Busuttil ħabbar illi se jitfa' in-nomina tiegħu għal viċi kap tal-Partit Nazzjonalista. Kariga li ġiet vakata minn Tonio Borg illi ġie innominat mill-Prim Ministru għal Kummissarju Ewropew. Fi stqarrija Simon Busuttil qal li jrid jaħdem spalla ma' spalla ma' Lawrence Gonzi għaliex fi kliemu jeħtieġ li l-Partit Nazzjonalista jirbaħ l-elezzjoni ġenerali li ġejja. Imma biex dan ir-riżultat jinkiseb għal Simon Busuttil hemm bżonn l-għajnuna ta' kulħadd. L-Europarlamentari Nazzjonalista ħass li fl-istqarrija tiegħu kellu jirrimarka li qed jistenna elezzjoni tal-viċi kap li tkun tellieqa ħajja imma leali, fi kliemu tellieqa bejn il-ħbieb. Qal li minn dan il-proċess mhux biss se jgawdi l-pajjiż imma l-partit. Fl-aħħar sigħat Simon Busuttil kien fiċ-ċentru ta' kontroversja meta qal li huwa mhux kontra li jkun hemm rikonċiljazzjoni bejn il-Partit Nazzjonalista u d-deputat Franco De Bono. Ftit sigħat biss wara iżda l-Partit Nazzjonalista iddikjara li l-pożizzjoni tiegħu dwar Franco De Bono se tibqa' dik li hija u mhijiex se tinbidel. Franco De Bono jwieġeb li jekk il-Partit Nazzjonalista jrid gwerra se jkollu waħda u jekk il-Partit Nazzjonalista ma jridx rikonċiljazzjoni jista' jinsa l-baġit. In-nominazzjonijiet tal-viċi kap tal-Partit Nazzjonalista se jibqgħu jintlaqgħu sal-14 ta' Novembru li ġej, bl-ewwel round tal-elezzjoni issir f'xi ġurnata bejn il-ħamis id-29 ta' Novembru u l-Ħadd 2 ta' Diċembru.